Franza fil-jiem li ġejjin jista' jkollha tgħaddi mit-tielet lockdown nazzjonali biex tikkumbatti l-firxa allarmanti tal-COVID-19 fit-territorji tagħha. Il-professur Jean-François Del Frassi li jmexxi l-Kunsill Xjentifiku li jagħti pariri dwar il-COVID-19 wissa li Franza bħalissa qed taffaċċja mument ta' emerġenza fl-eqel tal-pandemija u din il-ġimgħa se tkun waħda kritika għall-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa fid-dawl tal-kriżi preżenti. Kien għalhekk li l-Gvern Franċiż għażel li jimxi fuq il-pariri tal-esperti. Il-Gvern ta' Franza issa mistenni jiltaqa' f'nofs il-ġimgħa biex jarandux jieħu miżuri ta' emerġenza ġodda qabel is-sitwazzjoni issir tassew inkontrollabbli. Il-professur Franċiż spjega li l-aħħar dejta qed turi li l-varjant ġdid tal-virus li kien indikata l-ewwel darba fir-Renju Unit u kapaċi jinfetta aktar malaj lin-nies issa ħareġ f'7 jew 9% tal-każi ta' infezzjoni f'numru ta' reġjuni Franċiżi. Fi żviluppi oħra l-Prim Ministru tal-Olanda Mark Rutte ikkundanna l-irvellijiet ta' tmien il-ġimgħa f'pajjiżu fejn in-nies infexxew fi vjolenza biex jipprotestaw kontra r-restrizzjonijiet ġodda li qed ikunu imposti kaġun tal-pandemija. Gruppi ta' nies fi tmiem il-ġimgħa attakkaw lill-pulizija waqt li taw in-nar lil numru ta' vetturi u roti bi protesta kontra kerfju li daħal fis-seħħ nhar is-Sibt bil-Prim Ministru Rutte ifisser l-azzjonijiet bħala vjolenza kriminali. Id-dimostranti fil-belt sa' Eindhoven sparaw il-lob tan-nar u xeħtu blalen tal-golf lejn il-pulizija waqt li serqu mis-supermarkets u kkaġunaw ħsarat f'numru kbir ta' stabbilimenti. U fl-Ingilterra deputati tal-Partit Konservattiv fil-Gvern qed jitolbu tfassil ta' roadmap għal ftuħ mill-ġdid tal-iskel fil-pajjiż minkejja l-kriżi tal-pandemija. Il-Prim Ministru Brittaniku Boris Johnson qal li għalkemm l-iskejjel huma priorità ħadd ma jrid li l-restrizzjonijiet jitneħħew daqshekk malajr meta r-rata tal-infezzjonijiet mill-COVID-19 fl-Ingilterra għadha waħda għolja ħafna. Sa dan it-tant l-NGO Oxfam sostniet li l-ġid kollettiv tal-akbar 10 persuni sinjuri fid-dinja żdied bl-ekwivalenti ta' kważi 540 biljun euro waqt il-pandemija tal-coronavirus. L-Oxfam qed tgħid li dan l-ammont ikun biżżejjed biex jevita li n-nies kollha tad-dinja jaqgħu fil-faqar minħabba l-virus minn barra li jiffinanzja vaċċin kontra l-COVID-19 għal kulħadd.